Ibil komuni fost diversi għaqdiet ambjentali illi l-membri tal-bord tal-awtorità tal-ippjanar għandhom jirriżenjaw. Dan wara l-iskandlu tal-permess għal-bini ta' villa fuq art ODZ fil-Qala Għawdex. 4 mistiedna minn oqsma differenti relatati mal-ambjent, l-4 kienu l-mistiedna ta' Amy Borg fil-programm NetLife. Astrid Vella mill-laqda fl-imkien għall-ambjent aħjar qalet li f'dawn l-aħħar snin rajna sensiela ta' każi ta' permessi abbużivi. Jiena ma nistħiex ngħid il-MEPA l-ewwel u mbagħad il-Planning Authority daw saru il-sistema saret korrotta għall-aħħar. Jiena ma noqgħodx nomoda. Is-sistema hija korrotta. Hija sostnit li maċ hemm trasparenza u responsabilità fl-awtorità tal-ippjanar. M'hemmx trasparenza, m'hemmx responsabilità. Assolutament m'hemmx accountability. Alfred Baldacchino, ex-assistent direttur fil-MEPA, saħaq li dawk kollha li vvutaw favur dan il-permess ma tawx każ ta' responsabilità li kellhom. Min qed jieħodhom id-deċiżjonijiet ġej minn fuq li dawn is-seba' tafsolhom buttuna u jivvutaw kollha l-istess. Niftakru meta kien hemm xi ħadd nieqes ġabuh b'ajruplan imħallas biex seta' jivvota ma' dawn is-seba'. Jew l-applikanti qed jieħduhom id-deċiżjoni. U jien insaqsi, meta għandek responsabilità bħal di li qiegħda miktuba bħala lan tagħhom. Imma dawn m'għandhomx mara d-dar ma jistħux jittalbu din mara. Hemm responsabilità, hemm etika. Il-Perejt Alex Torpiano, president ta' din l-art ħelwa min-naħa tiegħu sostna li l-vot mhux vera li ttieħed skont il-policy. Sarija ċara li tgiddeb dak li qal il-Prim Ministru nhar il-ħadd li għadda meta kien ġewwa Għawdex. Il-mod ta' kif ħareġ il-permess kien wieħed skont ir-regoli. Il-policies ma ġewx użati sew u għalhekk aħna bajna jiġifieri se nappellaw, jiġifieri aħna konna objectors u se neqpa' nappellaw fuq il-biċċa xogħol għaliex l-argument mhuwiex isma' l-policy tajba ejja nibdluha imma aħna votajna skont il-policy, mhu vera xejn. Ma kien hemm deċiżjoni skont il-policy. Karl Buttigieg, kunsillier fisem il-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill tal-Qala, sostna li l-awtorità tal-ippjanar ġiet maħtufa minn nies li m'għandhomx għal qalbhom l-ambjent. Iżda issa jistenna li l-awtorità tirrevoka dan il-permess. U nixtiequ li l-awtorità tieħu l-inizjattiva li wara dak kollu li smajna tul dan tmiem il-ġimgħa li għadda tintervjeni, tirrevoka dan il-permess ħalli l-qalin u aħna wkoll bħala Kunsill Lokali tal-Qala nkunu moħħna mistrieħ li din iż-żona mill-isbaħ tal-lokalità tagħna ma tiġix żviluppata. Tibqgħu diżett. Ekku. Jidher li anki l-era se tappella minn din id-deċiżjoni li ħadu dawn is-7 membri tal-bord tal-awtorità tal-ippjanar. Deċiżjoni skandaluża favur bini ta' villa bil-pool f'nofs li tista' tgħid ħadd ma qabel magħha.